du kien m'andich bien Sissen sakwi usei Vai viaggio mare Bahari aldau ramei Lila kimre no sei Inti diamant No silver di terra Inselmilkom. Ta' kuljum is-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pino fl-Arb fis-skiet tal-beraħ tal-kampanja jilqa' lill-Pellegrini li jżuruh. Xahar ilu s-Santwarju ta' Pino laqa' fiħdanu Pellegrin importanti, il-Qudussija tiegħu il-Papa Franġisku. F'din l-edizzjoni speċjali sejrin inwasslu ftit tifkiriet sbieħ akkumpanjati minn esperjenzi ta' xi wħud li jgħixu dawn il-mumenti storiċi. Mhijiex xi ħaġa komuni li l-kap tal-Knisja Universali iżur djoċesi daqshekk żgħira fil-periferija tal-Ewropa. Iż-żjara tal-Papa Franġisku f'Għawdex nhar is-Sibt 2 April kienet it-tieni waħda fl-istorja ta' djoċesi u tal-Gżira ta' kap tal-Knisja fostna. Seħħet 32 sena wara dik ta' San Ġwanni Pawlu II fl-1990. U l-komunità Awċija bħal biex tapprova din il-preżenza tant mixtieqa ħarġet biħġara għalhom it-toroq ewlenin li minnhom għadda il-Papa Franġisku sabiex wara laqetu f'atmosfera tas-sew sabiħa f'Tapinu. Il-Papa kien il-mistieden tal-Isqof Anton Tewma, raj spiritwali ta' din id-djoċesi żgħira. Żgur li kien momenti li ma jinsa qatt. Fost l-oħrajn mill-aktar li laqtuni kienu xi ġesti li l-Papa għamel li mbagħad spjegawhom jew qasam miegħi bil-kliem x'rid ifisser bihom. L-ewwel qabel kollox niftakar meta inġabru miegħu it-tfal ħdejn l-Arkadja fejn bidel il-Pope Mobil. Kif tħallna fil-karozza aħna u sejrin lura lejn l-imġar għalli dejn it-tfal mhux se jinsewa qatt li nġabru miegħi u li tajthom kuruna ta' Rożarju. Imbagħad reġa' dar lura għax jien kont qiegħed fuq is-sit ta' wara u qalli u lanqas jien mhux se ninsija qatt. U din ikkonfermat li kemm il-Papa u bniedem moti għall-oħrajn. Jiena jekk fimt jew tallimt xi ħaġa kbira f'dawk is-sigħat li l-Papa għamel hawn f'pajjiżna kienet proprju din. Xi fisser bniedem moti totalment għall-oħrajn, tant li jinsa lilu nnifsu, jinsa l-problemi tiegħu, jinsa li hu ġoħ, jinsa li hu bil-ġoħ, jinsa li hu bil-ħaġġ. Verament laqtitni. U dan kont tinduna bih fil-mod ta' kif kien ħares lejn in-nies. Meta jħares lejk il-Papa tħoss taħseb li hemm min biss, anke jekk tkun qalb folla. Imma tant joħroġ il-barra minnu nnifsu u jkun attent għall-persuna jew għall-persuni li jkun irid ikellem jew isellem li inti taħseb li huwa għalik biss. Jiena naħseb li din is-sempliċità u din il-kapaċità ta' relazzjoni li żgur li hija mħalta u mħawra ħafna mill-ispirtu tal-imħabba ta' Alla li hemm fih, naħseb li din tagħmlu daqshekk popolari. It-tlet papiet li żaru lil Malta ħallew 3 rigali tanġibli lil dan is-santwarju. Apparti l-preżenza fiżika ta' San Ġwanni Pawlu II u Papa Franġisku f'Tapinu, Papa Benedittu XVI kien irregala warda tad-deb li llum insibuha żejjen il-pittura mirakoluża li minnha nstema' leħen il-Madonna isejjaħ lix-xebba Carmine Grima. Dun Ġerard Bħaġar u r-rettur tas-santwarju. Għalih u għal ħafna devoti oħra dawn ir-rigali papali għandhom tifsira speċjali. Biżjara tal-Papa Franġisku fis-Santwarju ta' Pinu nistgħu ngħidu li l-kwadru tal-Għażejs u mirakolus tal-Madonna ta' Pinu ġie meqjum minn 4 papiet. L-ewwel Papa kien il-Papa Piju XI meta fl-1935 kien bagħat f'ismu lill-Kardinal Lepisier li kien inkuruna dan il-kwadru mirakolus.
Imbagħad l-ewwel papa li propju żar dan is-santwarju kien il-Papa Giovanni Paolo II, illum il-Qaddejs Giovanni Paolo II, li fit-tmiem il-pontifikal li ċelebra fuq is-santwarju ta' Pinu huwa kien inkuruna u poġġa l-istellarju madwar ir-ras għażiża tal-Madonna ta' Pinu. Imbagħad kellna il-Papa Benedetto XVI li fuq il-fosos tal-Furjana, f'dik l-okkażjoni il-Papa ma kienx żar il-Gżira Tawdex, imma il-kwadru ta' Pinu kien ittella appożitament fuq il-fosos tal-Furjana fejn wara t-talba tal-Angelus il-Papa Benedetto offra il-warda tad-deb. U issa kellna fostna il-Papa Franġisku hawnhekk f'dan is-santwarju fejn huwa wkoll bħal San Giovanni Paolo II daħal fil-kappella tal-Verġni Marija għad jitlob fiskiet kif ukoll offra il-warda tad-deb bħala rikonoxxenza tad-devozzjoni li l-poplu Malti u Awċi għandu lejn il-Verġni imbierka ta' Pinu. Kienet esperjenza memorabbli u li żgur minna ħaninsa qatt dawk il-momenti li fihom il-Papa daħal jitlob fil-kappella. L-ewwel ħaġa għamil ġest li jagħmlu kulħadd, però ġest li tagħna tagħlima kbira. Meta daħal jitlob ma qatx jgħid ħafna paroli, imma qagħad fiskiet, qal it-tliet Ave Marijiet, imbagħad waqt li suppost wara li qal it-talba tal-għeluq kellu joħroġ, reġa' poġġa bil-qiegħda u reġa' qagħad fiskiet. Jien ma ninsa qatt dik il-ħarsa tal-Papa tħares il-fuq lejn il-Verġni Marija ta' Pinu, kważi l-għajnejn iltaqgħu flimkien, imbagħad baxxa rasu u kompla jitlob fiskiet. Kif kull min ma kienx preżenti f'ta' Pinu seta' josserva, il-post kien mimli daqs bajda pellegrini li ġew sabiex jisemgħu il-kelma tal-mexxej tal-Knisja Kattolika u jsegwu mill-qrib l-istorja qed tintiseġ. F'ta' Pinu la kien hemm distinzjoni ta' klassi u lanqas ta' età. Dan il-Papa maħbub kompla jisraq il-qlub ta' kulħadd. U dan minkejja li b'mod regolari insegwuh fuq il-mezzi tax-xandir waqt attivitajiet fil-Vatikan. Għat-tieni darba fl-istorja Tawdex, l-Awċin ma kellhomx għalfejn imorru San Pietru jew il-Vatikan sabiex jaraw il-Papa. Tkellimna ma' Joe Psajla li kien ukoll preżenti waqt iż-żjara ta' San Giovanni Paolo II fl-1990. Ħadna wkoll il-kummenti ta' ċkejken Gabriel Borg li kien ilu joħlom li tasal din il-ġurnata memorabbli. Jekk ikollna nagħmlu studju komparattiv tal-messaġġ ta' Giovanni Paolo II u dak ta' Franġisku, ikun naturalment eżerċizzju ta' disċerniment spiritwali tajjeb ħafna. Imma wkoll ikun sinjal ta' żminijiet għaliex fil-messaġġi tagħhom huma t-tnejn għarfu x'messaġġ għandhom jagħtu l-Awċejn u l-Maltejn meta qegħdin hawnhekk. Il-personalità tal-Papa kemm ta' Giovanni Paolo II u kemm ta' Franġisku toħroġ f'dak li qalu u f'dak li jagħmlu. Aħna nafu li Papa Giovanni Paolo II kien the great communicator illi kien jiġbed il-folol, ħareġ il-folol fl-imsiraħ tad-dinja kollha, folol kbar. Franġisku wkoll ħareġ il-folol, imma waqt li Giovanni Paolo kien ħares lejn il-massa, kif nista' naħsibha jien, Franġisku minn dik il-massa joħroġ persuna partikolari, il-persuni, jaqfu il-persuni. Waqt li Giovanni Paolo II kienu resqulu l-persuni, Franġisku jersaq lejja mu. Isejb il-persuna li għandha bżonn ta' modrija, li għandha bżonn ta' tislima, li għandha bżonn ta' tmellisa, li għandha bżonn ta' ftit kuraġġ u bajne bil-daqqatajn, bil-ġesti u bil-mod kif iġipruħu li dik il-persuna jarafa joħroġ għal barra mill-oħrajn. Giovanni Paolo II kien kellu personalità ta' qawwa. Kien jirridja din l-qawwa, toħroġ minnu din l-qawwa. Waqt li Franġisku il-personalità tiegħu, il-karizma tiegħu toħroġ fis-sempliċità. Jekk Giovanni Paolo II kien lajta talla, Franġisku ħarġet hawnhekk x'imkien fostna li huwa tħannina talla. X'inġi l-Papa jien kont ta' Pinu mal-ġenituri mal-familja. Mbagħad fl-aħħar kien xi ngħaddej bil-Pope Mobil sejjer lejn Malta, kienet bdejt ngħajjatlu biex
jismani. Mbagħad ġie l-pap jixu sinsemani minn dak in-nies kollha xu għamel sforz u ġebbet u ħadli bidejja. Il-papa rafani u kien hemm xi nies oħra u tani wkoll din il-kuruna mill-papa. Għalija kienet ħaġa kbira ħafna għax il-papa mhux ħajġi kull jum u biex ġie f'post żgħir ħafna speċjali. Volja l-papa kien ftit biex itsappap u ma kienx sew, imma xorta kellu tbissima l-kulħadd u li jekk kiser l-kull qalb li kien hemm hemmhekk miġbura u anki tiegħi wkoll. U din hija okkażjoni li ħanibqa' nos għal omri kollu. Jien li kont preżenti fil-misraħ ta' Pinu sew fl-ewwel żjara tal-Papa Giovanni Paolo II u issa fil-żjara ta' Papa Franġisku. Ittendejt li Għawdex daħal bruħu ġismu fil-modernità teknoloġika. Ma kienx biżżejjed pereżempju għal dik il-folla tistennieh li jaraw x'qed isir fuq żewġ screens kbar li kien hemm fil-misraħ, imma kulħadd ifittex fuq tek fuq il-mobile tiegħu biex jara x'kummenti qed jgħaddu sorsi oħra li kienu qed jiffollowjaw din iż-żjara. Ma kienx pereżempju fil-żmien Giovanni Paolo II daqshekk media u daqshekk apparat ta' media li sew jagħtu coverage. Ma rajniex pereżempju id-drone jiġri fil-żmien Giovanni Paolo II biex jieħu ritratti ta' dak li qed jiġri, laqas rajna id-double deckers jaslu ta' Pinu bin-nies mimlijin bin-nies għax kien għadhom ma jeżistewx dawn dikinhar. Imma l-ispirtu kien hemm u kien fiż-żewġ okkażjonijiet kien qawwa ħafna. L-istennija kienet kbira u n-nies ma ngħidx il-poplu Dalla biss imma l-Għawċin kollha ħarġu sodisfatti b'din iż-żjara. Tifkiriet speċjali għandhom dawk li b'xi mod ħadmu sabiex iż-żjara tal-Papa Franġisku tkun waħda akkoljenti għall-aħħar. Joe Borg jispjega il-motiv wara it-tribuna. Għalda Buġija rajnija tinseċ l-istola li libes il-Papa, sena tradizzjonali li mhux ta' min jabbanduna. U l-iskejjel Għawċin qalbu għal Malti l-enċiklika soċjali tal-Papa Franġisku, Fratelli Tutti, sabiex l-Isqof Anton Tewma jaddija l-qdusija tiegħu. Tribuna sempliċi ġiet iddiżinjata minn designer tal-kumpanija tagħna John Sherry u fija tlet sinjali li xtaqt nitkellem dwarhom. L-ewwel nett qed naraw tlet mewġiet li huma parti mill-emblema ta' Għawdex, għandna qudiemna l-Baħar Mediterran, il-post minn fejn jiġu ħafna nies għandna huwa l-baħar li jagħti identità l-gżira tagħna. Mbagħad fuqhom insibu salib b'sinjal aħmar fuqu, imma mbagħad għandu partikolarment 4 kantunieri tad-deheb. Qed nirraffiguraw bihom l-4 Evanġelisti, il-kelma tal-lam wasla lilna u anki l-4 tirjieħ minn fejn Għawdex jieħu l-identità tiegħu in-nies li dejjem qegħdin jiġu hawn Għawdex. Imbagħad naraw il-ġbija żbejħa tal-wiċċ tal-Madonna ta' Pinu li qed tindokra il-gżira ta' Għawdex imma wkoll il-Papa Franġisku. Fuq kollox imbagħad fuqna tinda bil-kuluri papali abjad u isfar illi flimkien ma' Franġisku qed jindukraw il-Knisja u jagħtu messaġġ ta' paċi lid-dinja kollha. Jien għamilt l-istola li juża l-Papa fit-3 ta' April meta ġie, xi ħaġa sabiħa li hija minsuġa fuq in-newl, hija il-tradizzjonali il-metod kif inħadmet l-istejl magħmula mill-qoton. Id-disin huwa tiegħi ma' flimkien ma' Father Roberto Gawci. Provajna nżommu l-istil tradizzjonali li jintuża ħafna. Imma għamilt kollox bix-xogħol tal-idejn, ir-rakmu tas-salejb li huwa disin apposta, il-kuluri huma kuluri li użajna kombinajnihom flimkien għamilna disin adattata għall-Papa. Sinjorina fil-kuluri għax użajna d-deheb, użajna l-abjad tal-Knisja, użajna wkoll l-aħmar u l-kulur tal-aħmar huwa xi ħaġa ta' żmien li hu wkoll. Il-Kommissjoni Djoċesana Pastorali Skolastika f'dawn l-aħħar ġimgħat ħadmet sabiex l-istudenti kollha f'Għawdex u mhux biss kif ukoll għalliema u ħaddiema oħra fl-iskejjel isiru jafu ftit aktar lill-Papa. Xtaqna illi inwasslu messaġġ, anzi messaġġi meħuda mill-ittra enċiklika tal-Papa Franġisku Fratelli Tutti.
kull skola ingħatat paragrafu wieħed minn din l-enċiklika biex apparti li taqrah u sintendi l-għallima kellhom il-biċċa xogħol illi iwasslu il-messaġġ f'dak il-paragrafu lill-istudenti fl-iskola jagħmluh tagħhom, ma jibqgħux bis-semmija imma b'xi mod jew ieħor jinterpellaw lil dak it-test xi jfisser dan li qiegħed jgħid il-Papa dwar il-ġustizzja, dwar il-paċi, dwar l-inklużjoni, dwar il-migrazzjoni u temi oħrajn illi b'xi mod jew ieħor kollha huma relevanti fl-iskejjel ta' Għawdex. Il-programm li tfassal kien jinkludi 3 esperjenzi ta' fidi. Dawn it-testimonjanzi saru mill-koppja Sandy u Dominic Apap li tkellmu dwar l-imħabba u l-viċinanza tagħha minkejja momenti diffiċli fil-ħajja tagħhom miż-żewġa kawża ta' Mart. Minn Jennifer Kawki, żagħżugħa involuta f'diversi ħidmiet fil-Knisja f'Għawdex, fosthom f'pastorali maż-żgħażagħ, fil-qasam tal-midja u l-komunikazzjoni u fl-għajnuna li tagħti fis-Santwarju ta' Pinu. Hija tat testimonjanza dwar is-Santwarju ta' Pinu. Francesco Pio Attart huwa attiv f'diversi oqsma pastorali tal-Knisja f'Għawdex u jitraduċi bosta kitbiet mit-tagħlim tal-Papa Franġisku. It-testimonjanza tiegħu kienet tmiss it-tema tal-fidi u l-isfidi li qed isib qudiemu n-Nisrani llum fil-kuntest lokali huwa u jipprova jgħix f'koerenza l-Vanġelu. L-istorja personali tiegħi il-Papa Franġisku nista' ngħid li jintaġen xi ftit mal-ġrajiet ta' ħajti. Dawn l-aħħar 9 snin kemm ilu Papa segwitu mill-qrib, kelli wkoll l-okkażjoni li mmur inżuru f'Ruma u nassisti jew aħjar nieħu sehem f'qudiesa fil-kappella privata tiegħu f'Dar Santa Marta u anki iltaqa' miegħu wara u kelli konverzazzjoni xkejkna miegħu. Barra minn hekk il-Papa Franġisku nista' ngħid b'xi mod illi niltaqa' miegħu kull ġimgħa. Forsi wieħed jistaqsi kif, imma peress li nittraduċi xogħlijiet tiegħu u nsegwi mill-qrib it-tagħlim tiegħu almenu darba f'ġimgħa nittraduċi l-udjenza li hu jagħti fi Pjazza San Pietru jew fis-Sala Pawlu VI. Pero naturalment l-esperjenza tiegħi daqshekk qrib tiegħu fi-żjara li għamel f'Malta u f'Għawdex kienet xi ħaġa li ma nistax ninsa u imlietni b'entużjażmu ġdid u kkonfermat li dak li jiena nħobb fil-Papa Franġisku. Segwejtu isegwini u din kienet xi ħaġa li imlietni b'emozzjoni. Soltu nisma', naqra, nittraduċi l-kitbiet tiegħu. Did-darba għal ftit tal-ħin u kien qed isegwi dak li kont qed ngħidlu jiena. Mhux f'ismi waħdi, imma f'isem il-Knisja f'Għawdex. Fl-aħħar tal-testimonjanza qasira tiegħi rajtu jerfa' jneħ minn fuq il-karta fejn qed isegwi bit-Taljan u jħares direttament lejja. Ħassejt saqajja jferfru kważi. Ersaqt qrib tiegħu, bistlu idu u tkellimna għal ftit sekondi. Fost l-oħrajn irringrazzjajtu tal-viċinanza tal-qrubija tiegħu għax verament inħoss li dan huwa bniedem illi mhux qiegħed maqtuħen fuq għalih waħdu imma imexxi l-Knisja minn man-nies. Qafaslu idlu, qafasli idi u qalli l-kelma li jħobb jgħid ħafna. Pray for me, itlob għalija. U naħseb illi wara din iż-żjara nitħeġġeġ iktar biex mhux biss inkompli interessa ruħi fil-kitbiet tiegħu u fit-tagħlim tiegħu, imma nitlob għalih u nitlob ukoll illi dak li qalilna hawnhekk f'Għawdex u f'Malta naraw kif ħansarfuh f'realtà. Forsi ħadd daqs il-Kardinal Awċi Mario Grech ma jista' jfissrilna s-sentimenti li ħass il-Papa Franġisku waqt iż-żjara tiegħu f'pajjiżna, mod speċjali f'Għawdex. Minħabba n-natura ta' xogħlu ikun qrib d-dussija tiegħu ta' spiss. Meta ġie il-Papa Ġwanni Pawlu II niftakar li Alla jaħfirlu l-isqof Nicole Kawki kien jgħidilna li għamel żmien ma jistax jorqod wara li telaq il-Papa. Illum jien nifhmu iktar. Għaliex wara iż-żjara tal-Papa Franġisku fostna nistqar li kien hemm il-jieli fejn marqax bil-ferħ li kelli f'qalbi. Għaliex kien hemm momenti fejn tassew kienet laqa emozjonanti. Allura jien fil-karozza kont ma' Parolin, ma' sostituto, jiġifieri Penja Parra, ma' Gallagher, u lil Penja Parra ħassejt l-għandi ngħidu, għetlu għaw momenti fejn qed inkun emozjonat. Għetlu forsi użajt il-kelma naiv,
U għalli mint naif xejn, għalli xankejjen, għalli hemm momentej fejn tassew qed inħoss il-fidej tal-poplu tagħkom. Imbagħad it-tlieta ta' wara iż-żjara f'pajjiżna jien kelli udjenza tas-soltu mal-Papa u naturalment malli dħalt ringrazzjajtu tal-rigal kbir li ta' lill-Knisja u lill-pajjiżna u għalli rigal tajtu li intom, speċjalment fid-Djoċesi ta' Għawdex. Għajna tista' taħseb kif il-ferħ li xelli f'qalbi. Għax għalli f'Għawdex ħassejt il-fidej sempliċi imma qawwija tal-poplu tagħkom. U dak li għalli raġa tennieħ il-jum ta' wara, ġifieri fl-udjenza tal-erba fejn għamil diskors ieħor sabiħ immens dwar pajjiżna fejn qal li propju fis-santwarju ta' Pinu huwa baqa' mill-qowt bid-devozzjoni u l-pjetà popolari tal-ġens tagħna u l-imħabba li aħna għandna lejn il-Madonna. Għalkemm ma qallejx naħseb li anke l-Papa tajnieh il-gost li jifraħ li jara il-poplu Talla miġbur madwaru. Għal kull min kien ta' Pinu qrib inżul ix-xemx ta' 2 April, l-okkażjoni ppreżentat momenti li jibqgħu infakrak tul ħajjithom. Iżda żjara tal-Papa Franġisku fostna m'għandix isservi biss biex stajna nixbdu filmati u ritratti ta' tifkira. Wieħed għandu għaliex jitama li l-preżenza tas-suċċessur ta' Kristu fostna tixpruna lil dawk kollha ta' rieda tajba sabiex isaħħu il-valuri insara tagħhom. Iż-żjara tal-Papa tista' tħalli ġejt kemm irridu aħna. U fil-fatt jien irrid aħna rridu li l-żjara tal-Papa tħalli ġejt. U propju minħabba fekk se tkun żgur iż-żjara tal-Papa u d-diskorsi tiegħu dak il-kliem, dawk il-ħsibijiet, dawk l-ideat illi se jiffurmaw, se jagħtu forma lill-ħidma pastorali fis-snin li ġejjin. Mhux biss fil-Gżira tagħna f'Għawdex imma wkoll biftehim mal-Arċisqof Malta fl-Arċidjoċesi. U fil-fatt aħna diġà hawnhekk Għawdex bdejna ngħaddu u nirriflettu dwar id-diskorsi tal-Papa fid-diversi organi ta' djoċesi. Tkellimna dwaru fil-Kunsill Presbiterali, tkellimna dwaru fil-Kunsill Pastorali, tkellimna dwaru wkoll flimkien mal-kappillani fil-grupp tal-kappillani, però għadu bidu għax nixtiequ illi mod speċjali id-diskors li għamel il-Papa fil-Gżira tagħna nixtiequ li jkun tradott, li jkun imsarraf f'verbi, f'azzjonijiet fi pjan pastorali preċiż għas-snin li ġejjin. Sa mill-bidu tal-programm reġjonali Awċi Għawdex illum kienu bosta l-edizzjonijiet speċjali li fihom wassalna tarif dwar ġrajiet u personaġġi marbuta ma' din il-gżira żgħira tagħna. Dan tal-lum kien wieħed minnhom. Fisem it-tim kollu tal-produzzjoni nirringrazzja lil TVM, ix-Xandir Nazzjonali u lil dawk kollha li għenu sabiex aħna stajna inwasslu dan il-programm kommemorattiv. ċerti li jagħti servi ta' tifkira sabiħa ta' din iż-żjara memorabbli tal-Papa Franġisku fostna. Insellmikom. Armonija bl-isbaħ ġmil kif sawru jien m'għandix jien Sizin saħwi u sejjer bajjiet jax ma' gurriet Baħarik għal dawra mejt lilek jien dejjem ossej